F'Mejju li għadda n-numru ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol kien ta' 1223 biex bekk kien hemm żieda ta' 307 persuni meta mqabbel mal-istess xahar fl-2023. L-ammont ta' persuni bla xogħol kien ilu mill-2022 ma jaqbes l-1000 persuna fejn b'mod regolari kien qed jiġi notat li l-ammont ta' nies jirreġistraw beda jonqos ftit. Iżda issa fuq sena l-ammont żdied biktar minn 300 persuna. Iż-żidiet fir-reġistrar deru fil-gruppi kollha tajiet. Bl-irġiel kienu jgħoddu ma' 69.4% ta' dawk li qegħdin jirreġistraw. Sena l-sena kienu reġistrati żidiet ta' 305 persuni fl-att ta' dawk li kienu ilhom jirreġistraw anqas minn 21 ġimgħa u żieda ta' 5 persuni fost dawk li kienu ilhom jirreġistraw bejn 21 u 52 ġimgħa. Minnaħa l-oħra, dawk li kienu fuq ir-reġistru iżjed minn sena naqsu bit-tlieta. F'Mejju ta' din is-sena, in-numru ta' persuni b'diżabilità li kienu qegħdin jirreġistraw għax-xogħol żdiedu b'25 meta mqabbel mas-sena ta' qabel sabiex laħaq il-249 persuna. L-irġiel kienu jgħoddu 80.3% tal-għad sieta dawk imniżlin fir-reġistru tal-għad bħala persuni b'diżabilità. L-irġiel u n-nisa fuq ir-reġistru tal-għad kienu qed iffittxu l-aktar impjiegi ta' appoġġ klerikali b'24.1% u b'38.2% rispettivament.